Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia reġa' qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat ma jimpurtax mill-anzjani. Persuni li fl-aħħar 4 snin bdew igawdu minn żieda fil-pensjoni wara li kienet ilha waħla l-25 sena sħaħ. Tfisser li ma jimpurtax le mill-anzjani tagħna. Adrian Delia għamel din id-dikjarazzjoni fit-tmiem żjara li mar jagħmel f'San Vinċenz de Paul. Delia flimkien mas-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva żar bosta swali u kellu l-opportunità li jitkellem mal-anzjani. Fiż-żjara tiegħu fil-kurituri tal-isptar l-anzjani kellmuh dwar is-servizz tajjeb li qegħdin jingħataw mill-ħaddiema fl-isptar. F'ħin bla waqt Delia sab ma' wiċċu verità li ma daqqitx għal widnieh u ra kif għamel biex jipprova jbenġilha. Isma' nixtieq ngħidilkom tiegħu. Sewa aħna mill-qwan tajjeb, mill-istaff għandna. Iktar inta nara tittajt. Ix-xekura dot għallija. Le, nofsu nof. Għandna staff tajjeb ħafna, mill-qwan tajjeb, moqdin tajjeb. Adrian Delia daħal ukoll fil-kċina l-ġdida ta' San Vinċenz li ġiet inawgurata fl-aħħar snin, wara kienet ħallit fi stat ta' telqa kbira. Il-Kap Nazzjonalista der impressjonat din il-kċina u qal li qatt ma kien daħal fi kċina b'apparat ta' stant modern. Minkejja li jara fl-investiment li sar, qal li qabel il-kċina kienet ta' kwalità. Kwalità tajba qabel ma sar l-investiment. Qed ngħidlek l-ixu tal-kċina ma kienx kwestjoni ta' kwalità. Delia ftaħar bl-investiment li sar taħt Gvern Nazzjonalista f'San Vinċenz, iżda ma kienx kapaċi jsemmi ħaġa waħda li saret. Partit Nazzjonalista f'San Vinċenz hekk. Seb pratikament biddilnieh mill-lejn għan-nar b'investiment trement. Eżempju nistgħu nduru dak kollu li hawn madwarna. Tul iż-żjara tiegħu fl-isptar il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia reġa' fetaħ attakk fuq il-ħaddiema barranin. Min-naħa tagħha l-Kap Eżekuttiv ta' San Vinċenz qalet li l-ħaddiema fir-residenza għandhom iċ-ċertifikati meħtieġa mal-Kunsill Nazzjonali tal-Infermiera. Spjegat kif dawn il-ħaddiema din jingħataw taħriġ mal-MKAS sabiex ikunu jistgħu jikkomunikaw aħjar mar-residenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.